In-negozji żgħar u medji jagħtu kontribut kbir lill-ekonomija Maltija, għalhekk il-Partit Nazzjonalista se jara li dawn ikollhom sistema ta' taxxa aktar ġusta filwaqt li ma jibqgħux jinsterqu fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma li jħallsu. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara f'negozju tal-familja fil-lokalità ta' Birżebbuġa. Bernard Grech qal li Gvern Nazzjonalista mmexxi minnu huwa kommess li jara li jkun hemm sistema ta' taxxa aktar ġusta sabiex dawn in-negozji jkunu jistgħu jinvestu u javvanzaw aktar. Il-negozjant Malti jriduh jissaħħaħ, jriduh jikber, jriduh jiffjorixxi u jriduh jerġa' jinvesti. Ħalli anke hu mhux biss itejjeb il-kwalità u l-prodott tiegħu ma jtejjeb ukoll l-infrastruttura li jkun qed jaħdem biha. B'hekk joffri wkoll servizz aħjar u l-ekonomija tiegħu u tal-pajjiż tkompli tissaħħaħ. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar tħassib ieħor illi għandhom dawn in-negozji dan hekk kif huma wkoll qed jispiċċaw jinsterqu peress qed iħallsu aktar fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Aħna kommessi illi din indirizzawa se nkunu qegħdin inwettquha għaliex irridu illi kulħadd iħallas dak illi huwa dovut u mhux ikompli jinsteraq talli qed jieħu servizz l-elettriku u l-ilma meta m'għandux għażla oħra minn fejn ikun jista' jixtriha. U allura iva l-konsumatur Malti huwa għalina huwa importanti, in-negozju tagħna negozjant Malti huwa importanti u rriduh li ma jkomplix jinsteraq u nirrifondulu l-flus lura. Preżenti mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm il-President tal-Forum tal-SMEs Julian Gallia u l-Viċi President Mario Rosso.